ma tkunx naf waqt il-programm. Ħanilqa' issa kantanta, vocal coach brava ħafna u ħabiba tiegħi wkoll fuq kollox anke ħa nitkellmu fuq ħafna affarijiet li ma konniex nafu dwarha. Sinjuri, laqgħu magħna lil Pamela Bezzina! Kuħan tfalek bewsa mill-bot, ġatajni għata. Kif int? Whitney, ma ta' tisma' l-Whitney. Efemni. Ikona. Ikona, idolu, ispirazzjoni. Ta' vera. Ġilik tarek karaħ li jaraw, għaxin kellajt il-fu minn dak il-wiċ sabiħ. Awċija, Maltija l-lum il-ġurnata. Aħna l-awċin għanna vantaċ, aħna Maltin u kol. Għara Maltin, ma jistawx għajdu l-jum awċin, għanna vantaċ. Ekku. Dis-sena kif kienet għalik? Ara, kienet ovvjament differenti bħal kulħadd, ġifiri kienet sena unexpected ħafna, ġifiri inti kollok ċertu pjanijiet u ovvjament ħafna minnhom jisfaxxaw, però kienet eye-opener kbira ħafna. Ux, kif affettwatek mentalment u... Ara, jiena nħossni laki illi għal-bidu ġifiri ħassejt xokk kbir fil-fatt għamilt żmien fejn konna kważi lockdown, ħanajdu hekk. Id-dar biss ġifiri kont immur ħanut, per eżempju, u hekk għax affettwatna ħafna hekk. Imma mbagħad dak il-ħin, dak iż-żmien li għamilt id-dar u ħafna ħin, mhux waħdi imma fil-kwiet, fiktar ħajti għamlet qisu break, ovvjament. Tant skoprejt affarijiet oħra fil-ħajja, ġifiri per eżempju li mmur nimxi fil-kampanja jiena nħobb ħafna trekking issa per eżempju. U l-Covid illi ġabni nħobb ħafna trekking. Skoprejt ħafna postijiet ġodda f'Malta, ħafna bajjiet ġodda. Kelli ħafna ċans inkun ma' raġel tiegħi illi aħna dejjem konna mxelqin mill-ħin flimkien għax dejjem ovvjament il-ħajja tagħna aħna żewġ mużiċisti allura. Ma tgħidlek għax tkun pożittiv u ottimista wkoll. Għax inti anke kif tikteb fuq Facebook. Iva, jiena persuna minni li minn kull sitwazzjoni dejjem nipprova nara dak ix-xaq ta' dawl, anke jekk hemm kollox iswed, nipprova nara, at least nigranfa ftit miegħu, mhux ma nħossx negattività jew ma nħossx dwejja jew ma nħossx imma nipprova. Bħala Graduate? Speech pathologist. Ekku, bħala speech language pathologist, iva. Għaxija xi ħaġa forsi, alright. Ftit jafu xorta baqgħet. Però. Mill-aspett vokali ma differenti. U għenitna ħafna fix-xogħol għand illum, ġifieri jiena mbagħad bqajt nistudja wkoll fuq il-vuċi, ġifieri speċifikament fuq il-vuċi għamilt anke korsijiet barra u hekk. U l-background ta' speech and language pathology għenna ħafna fil-fatt anke meta mort korsijiet barra, l-fatt li tkun speech therapist jgħidulek alright, mela ċertu affarijiet tafhom diġà. Għamilt 5 snin naħdem bħala speech therapist, imma ovvjament il-drive li nagħmel mużika dejjem baqgħet hemm u Ritt one fine day da qomt fil-ħodu għara jiena ħan nipprova nagħmel mużika biss. U hekk, ġifieri I took the decision, maċċil ħafna nies, ġifieri anke l-parents tiegħi ma kinux jafu. Kienet vjabbli deċiżjoni? Żgur, però ħanajdlek ma tridx jiena irraġunajta hekk, ma ngħidx ħafna nies, ħalli ma jkunx hemm nies li jistgħu jaffettwawni. Din hija xi ħaġa li ħassejta jien minn ġewwa u xi kultant in-nies li titkellem magħhom ma volja jkunu jridulek ħafna ġid, mhux bil-forsi fmuk, jew għax forsi jgħidulek forsi għax ix-xogħol mhux stabbli, u mbagħad jibdew idaħħlulek ċertu dubju tajt ma taf ma ħanoqgħod kif fien jien. Kif ġalina biex ħadd il-karriera kollha tat-television. Eżatt. Tagħmel xogħol ieħor, tajt għalik imma. Jaf x'qed ngħid. Bqajt I had a dream and I wanted to do it. Ekku. Qed tifhem u llum nirringrazzja Alla għamilta, ovvjament is-sena kienet naqra hekk fuq l-entertainment, ġifieri. U ħan nitkellmu wkoll fuq l-entertainment dal-waqt, però ejja nkomplu naqra fuq il-personal. Mela, għamilt ħafna żmien single. Hekk niftakrek jien. Nitħaqara. Kera, niftakara. Niftakara. Sakemm iltaqat, ngħidu kif inhi, ġifieri għadet tarbel u tarbel. Sakemm sabet vera, nselli għal Alex minn hawnhekk illi qed naraw ħara bħalissa, illi sabet il-raġel futur tagħha. Ekku. Ħanajdlek jiena persuna li u jaf, mhux ħanajda wara daru, jiena waħdi kont tajba. Ġifieri ma ngħidx. Kien hemm sħabi pereżempju li kienu xejn joħorġu dejjem iridu jaraw isibu xi ħadd. Jien ma kontx jien kont noħroġ nieħu pjaċir ma' sħabi, ġieli kont noqgħod id-dar nara DVD, I was okay, ġifieri ma qisu ma rridx niddependi li ħajti trid tkun ferħana għax trid tkun ma' xi ħadd. U dejjem kont ngħid li jekk ma nsibx xi ħadd ittajjeb jiena waħdi tajba. Ġifieri kelli l-post tiegħi, kont noqgħod waħdi, kont indipendenti. Kont tagħmilta ħajtek tipo? Ekku, u jiena nemmen illi jew tkun mal-persuna ideali tiegħek.
Inut li tkun ma' xi ħadd li ma taqbilx miegħu, li jkollok ħafna konflitti għal xejn, illi forsi ma jissapportjakx jew ma jġarek tħossok vera tajba għalfej. Ma teżbel toqgħod waħdek, tifhem? Imma mbagħad ovvjament. Iżżewwiġtu u tant il-mużika tfisser għalik illi jiena li hija waħda mill-isbaħ kanzunetti bil-Malti illi saret anka ġosmar verek, vera nisimgħu vera kanzunetta profonda ħafna, x'tfisser ħafna. Ekku, għax hija Tiftlu din il-kanzunetta, kantajtilu fit-tieġ u ngħidilkom illi ħadqabdilkom il-bart għax ħanarawha flimkien. Din is-song ktibta għalik. U bla ma taf, inti mdaħħal ħafna fiha. Issa tkun taf. Immaġinajt dil ġurnata ftit li xejn għax dejjem żgħid u li l-nifsi konvinċejt li ma stajtx inħobb li ma nafx inħobb bimħabba vera. Faċċajt int Jiena Alex, nħolilek fem Marti u nwedek li nżomm ruħi fidillek fir-risq tajjeb u l-ħażin. Fil-Marti fis-saħħa u nħobbok u nirrispettak u ħajtkun. L-emozzjoni għax kien misteru. Fid-dawl tajnek, fl-afsa tajdek, b'qalbi kollha dak li għal ħajti kollha rridek kif int niktbu storja ġdida u nterqu tul Now you don't. tfeċċi d-dalma bħasserni infittxu dawlu l-jum għax fidejna tmur
Ma tixbax, ara, kont ħal-għamel minuta minnu mat ejandaw u l-kolla l-nis biex jaraw għalix vera. Eġajt emozjonajt ruħi, jarajn. Abbad mil-bar, sa vera. Kalli, li għazenina smajta 100,000 darba, ma. I onesta ħafna, so hija. ħafna. U ktibt il-klim ukoll, jiena mużika ktibt kemm il-darba, ma klim diffiċli, ma li. Kienet xi ħaġa vera. Dib ta' vera, mela, daq l-alarm għandna Natalja ħassaqsik mistoqsija. Mela. Natalja. Il-vera nofsinhar tajjeb. Bħala artista u fix-xena tal-mużika, x'tixtieq tara jinbidel fl-industrija? Battila naħseb suġġetta. Kemm għandna L-aħħar minuta ħamura reklama, nkopplu wara. Mela, naħseb l-aktar ħaġa hija l-apprezzament tal-artist, iktar apprezzament lill-artist. Jiġifieri l-artist għandu jkollu ħafna spazju biex ikun kreattiv, illi naħseb ukoll xi ħaġa tajba illi fl-organizzazzjonijiet fejn ikunu involuti aktar artisti fil-organizzazzjonijiet kollha biex ikun hemm aktar min jifhem l-artist. Għax l-artist tant huwa vulnerabbli, tant irid emozzjoni, tant irid spazju, tant irid min jifmu biex jikkrea. U l-artist ħafna artisti li huma li għandhom full-time li huwa artist. U li għandhom bżonn is-support kemm finanzjarju, kemm support illi per eżempju xi ħaġa li nib kif titaw Malta hija illi l-industrija tal-artist Malti, per eżempju bħalhuma kantanti qed ngħid jien, prodotti tal-kantanti Malti ftit jixtruhom, nixtru ħafna nies ta' kantanti barranin. Imma prodotti ta' Malta jew tiddownloadjom, jew tippretendihom b'xejn. Fehim di li ta' meta tkellimna kont qed tgħidli wkoll li naddejaqni ħafna. Mill-aspett tagħna mela nitkellmu fuq l-aspett tal-mużika. Illi llum saret isu bħal barter gambling min juhu l-irħas ħajjuhu l-aktar. Jew inkella ejja kanta u dik opportunità għalik. Le, mhijiex hekk minn opportunità, imma kulħadd irid lejxin tiegħu, ġifieri jiena ħantik is-servizz. Xogħolok full time. Eżatt, jiġifieri jekk jien ħaniġi nkanta ħan entertainja n-nies, jiġifieri ħanġiblek ix-xogħol. Allura jiena nitħallas u nitħallas tajjeb, nitħallas kemm jien naħseb li wert. Issa ovvjament jekk imbagħad xi ħadd ma jaffordjax imbagħad hemm xi ħaġa bħal kollox jekk jiena ma naffordjax dal-vażun, nipprova mmur għall-vażun ieħor, tifhem, imma inti qatt m'għandek l-artist tgħidlu ejja u intik opportunità. Jew ejja ħallas int biex tieħu semmi ħantik opportunità. Le, ħanapprezzak, ħanatik dak li huwa wert għalik u għalhekk minn hemmhekk imbagħad jibda li anke l-artist jibda japprezza lilu nnifsu jirrispetta lilu nnifsu wkoll, jiġifieri. Naħseb li tkun ġo fik ukoll u skont it-talent tiegħek ukoll għax naħseb xi kultant vera immorru fil-kurrent kollu. Ħankomplu għandi iktar filmati għalik u għandi sorpriża li żgur m'intix qed tistenna. Ma musajdlek xej iktar, grazzi Paul Target, grazzi Q-Parts, asset tagħna, Logo Graphics, grazzi wkoll l-Elektra, Romano Kassara l-pjanti u l-fjuri kollha tagħna, l-Flows Glass Limited tal-ħġieġ, grazzi l-Sign House Malta u ProTrade Malta għas-siġġijiet kollha tagħna u t-tim kollu ta' Studio 7. Ħankun magħkom ftit sekondi oħra ma' Pamela, għaliex kif għattilkom mara ħarpa ma nersaq lemma għaliex nafk ħassaqsini waqt ir-reklami. Għandha sorpriża li mhux qed tistenna dal-waqt. Mana, grazzi għedin maħna għand il-Pamela u ħankom bitkonu fuq affarijiet u għanna diversi filmati. Imma ħalli nibdew nilabu l-ewwel logħba miegħek. Ħanlabu l-logħba ta' Nescafe Dolce Gusto u għandna l-ġożma li jinsab faċċata ħalli jispjegalek il-logħba ħafifa. Mela, faċli ħafna, l-logħba faċli ħafna, qed inħossni hekk home għandi l-Rocco fil-viżwali hawnhekk warajja tal-birthday. U qed inħossni hekk. Emozjonatna raħin kollu lilu, sa' vera. Mela, l-ura fuq il-logħba. L-logħba għandna 3 magni hawnhekk Pamela. Però f'waħda minnhom biss hemm il-kapsul tal-kafe. Fit-tnejn l-oħra huma vojta. Issa, jekk inti taqtaf li waħda mill-kapsul tal-kafe ħalli tirbaħ din il-kompetizzjoni. Mela, hawnhekk għandna l-griża skura, hawnhekk għandna l-bajda, u hemmhekk għandna x-champagne qed insejħilha jiena. Lim taħseb illi fija il-kapsju. Mela, jieħa nażel l-aktar waħda li toġobni bħala kaller. Ix-champagne. Ix-champagne. Mela.
Mort tal-kulur. Taf se nagħmel? Mhux ħanibda mix-champagne, ħalli nibda minn di l-ewwel. Mela din hija vojta. Proset, tajjeb barra. Ejja. Ħanamlu din. Qed inħoss xi ħaġa ssir hawnhekk. Tibżax issa nagħmelulek. Fil-bajda kienet, m'hemmx tagħmel. Ħalli naraw li hawnhekk vojt. Fil-fatt vojt. Marra tal-istint ma l-istint id-darba ta' kważi. Il-kompetizzjoni ma rbaħtix imma l-espresso ħalli nġibu. Mela. Importanti, jiena importanti li kolli kafe. Issa tik regali xorta waħda għandna grupp ta' regali. Mela, konna din ngħidu rigward l-industrija qabel ma morna reklami illi sfortunatament mhux kulħadd japprezza. Per eżempju, jiena mhux ħansemmi li ma taf kif jiġi klim bħaċċi rasa, xi kultant jasbu għax tippreżenta jesek u hija xorta billi tiġi l-istess bħal kant. Thank you, eżatt. Grazzi ħafna. Cheers, grazzi. Kemm jafu. Saħudu, ħudu. U hekk ġifieri delikatezza kollha. Ħabba l-kowu. Kollox hekk. Mill-bot. Konna din ngħidu fuq din l-imbirka biċċa xogħol. Illi fl-aħħar mill-aħħar forsi l-appell tiegħek nixtieq il-dawk illi tifhem illi forsi kulħadd ikollu budget, kulħadd ikollu Mela, ovvjament. idea. Mhux qed ngħid. Kulħadd jiflaħ mod, imma fl-aħħar mill-aħħar tkissirx il-ħadd ieħor. Hekk eżatt, u apprezza l-artist biss, ġifieri u r-rispett tal-artist, ġifieri da ovvjament jekk inti xi ħadd ħajqabdek anke għal anything. Kulħadd għandu budget u għandhom id-dritt. Però l-importanti li nifhmu li hawn nies illi għandhom lajxin mill xi ħaġa li jħobbu. Bħalma jien, bħalma inti, bħalma minn penġi li huwa. Pereżempju di xi ħaġa oħra li saqsuk pereżempju x'tagħmel barra l-mużika. Għandhom le mużika hija l-full-time tiegħi, ma parti x'tagħmel. Nafna għaddi minna sal-lumdiki. Imma full-time, le hija full-time. I mean, ħafna nies ġenwina dil-ħaġa ta' ġifieri, però naħseb irridu ninfiltraw iktar fil-kultura tagħna illi l-artist jista' jkollu għajxin bil-passjoni. U nħeġġeġ ħafna żgħażagħ u żgħar illi jekk qed joħolmu, jekk għandhom it-talent u joħolmu illi jixtiequ jsiru professional dancers, professional singers, artists, whatever. Illum tista' tagħmilha, llum għandna mezzi vera. Jiġifieri jiena meta kont nistudja ma tantx kellna mezzi u xorta kont naħseb li nista' nagħmilha illum. Korsijiet hawn kemm trid, kemm hawn Malta anke barra li tmur titħallat anke ma' nies nagħmel korsijiet. Illum hawn l-opportunitajiet kbar. So oħlom u aħdem għax dan mhuwiex xogħol faċli għax hawn ħafna jaħsbu li għax entertainment huwa xogħol faċli mhux vera xejn. Xi affattu. Taħdem kollok affitu ma jkollokx imma fil-verità. U l-ħinijiet huma twal ħafna. Semmejna l-mużika. Żgur illi ħafna jiftakruk fl-imbireħ Malta Song for Europe dak iż-żmien. Illi tgħix kemm ħarġu kantanti minn hemm fil-verità. Qabel issu kien settur illi konna nsuna fuq il-kantanti minn hemmhekk. Eżatt. U jekk kantant ma jdirx hemmhekk, allura ma nafux bih. Fimt? Illum inbidlet il-volja, imma għamilt vjaġġ mhux ħażin. Żgur. Naħseb darbit. Mela ħoldu. Ġobni dik. Naħseb xi 7 darbit jew 8 tħall. Aħna għadna naqal vjaġġ tiegħek naraw. How nice. Sudden loss of life so in full bloom. The voice, the tune, the music left behind. Reaching out. Turn my eyes to the sky, but there's someone there. Reaching out.
X'memorji, x'nostalġija, Kemm illi ma narom ċertu klips illi ma narom. Snin, ta' ġifiri, jek xen rajtom ma' u għek ara xari, ara l-libsa, Ekdi għanajdu, li kull sena kunu jimbidlu. L-izbaħ kien, meta kien jiġi il-Malta sa' dak iż-żmien, fil-li tara kantanti b'xarhom hekk, fil-li kulħadd b'xarru saw. Ej, waħda minnhom ta' Ejja, lek qed ngħidlek jien. U kollha glitters. U kulħadd trid ikun Black Stages, isa kienet suppost li tkun Black Stages. Issa kienet was. Mela, għandna l-logħba tal-verità, mistoqsijiet hekk fast. Right. Fuqek, biex nsiru nafu kaktar ma se jagħmilhom Jean Paul in-naħa l-oħra. Jean Paul. All right, Jean. All right. Għadab snaret tajja. Proset għaddik il-footage li għadda kemm rajna, għabbat li dmuħ. Proset. Mela, ħanibdew. Data ta' twelid. 18th April 1982. Status. Married. Passatemp ewlieni. Trekking. Kulur preferit. Aħdar. Film li ma tisba għattara. Dirty Dancing. Shower jew banju. Shower. Taqbad ajruplan issa fejn tmur. Xiex? Taqbad ajruplan issa fejn tmur. Amsterdam. Nice. Lisbaħ kanzunetta. I Dream the Dream tal-Les Miserables. Xaħat Malti l-inspirak. Xaħat Malti l-inspirani. Għadu tantaw. Inda jem najġa ma' Portelli, għatmant għajt maħħa imma vera ta' ġobni. Kem tħossok faqa minn 1 sa 10? Ejja l-lum. 6. Ejja. Vera, kem ħozni. Frotta favorita. Ma ta' eneb. Borza bemli għaddeb il-minin tatija. L-axar wahda, borza bemli għaddeb il-minin tatija, wara di l-axar wahda. L-tifla toħti. L-axar wahda. Mela, ġewa jew barra? Barra. Barra, tajjeb, grazzi. Sinna fuq ukoll aktar hekk permezz il-logħba li nagħmlu minn ġimgħa l-ġimgħa. Ċikku l-kelb. Semmejniex. Bedilli ħajti minn hekk għalhekk. Hello, Da, ftit ilu għandna, jiġifieri ilu xarej. Adottajtu. Adottajnieh. Iva, jiena immur volontarjat f'Santwarju u dejjem jiena ħobb ħafna l-klib. Imma dejjem kont naħseb illi m'għandix ħina li biżejjed, għax kelb ovvjament irid ċertu commitment, dejjem kont ngħid illi m'għandix ħina li biżejjed. Ġiel COVID u għadd ma rridx niddeċidi issa x'għandi l-ħin issa u mbagħad nitlaq. Allura dejjem nibqa' newden u sibtu l-ħin u għamiltu l-ħin u qalbi Ek vera. Isma, rajna u koll change fik, narak Facebook djem tiġi dika vera tejne. ħafna. Fatt, Ryan, normalment għax mun iġibinna l-affarijiet cupcakes, cakes, etc. Pero batadlulu li għaw Pamela, ċabinna daw il-flapjacks li jem ġifiri. U nishtiqek tazel li huma no added sugar għalik u tazel tal-ħani u tal-chocolate chip and nut. Chocolate chip and nut. Okay, mela ħana l-jom somma. Thank you very much. Ħantu jom l-għet Anka tal-ħani tajba. Waħda l-Alex u waħda li. Grazie ħafna mil-baru. Mela, eżatt, toħodhom breakfast. Oat bar. Breakfast u toħodha snack. Qed nistħajlek għax qed nidra fuq il-fiżik u hekk, uħriġt inti. Isek il-ġenju tal-din eżatt illum. Aħna ma jiena nkun naf xejn f'moħħok taf kif. L-iskriptu. Isma' il-mami u d-dadi xi tgħidli fuqhom. Il-mami u d-dadi qegħdin għawdex. Bħalissa naqra hekk il-ħaġa x'indhom ħafna ma narhom. Qed noqogħdu attenti ħafna wkoll bħalissa ovvjament il-mami u d-dadi anzjani, allura qed joqogħdu huma qed joqogħdu ħafna attenti. Jiena nipprova mmur narhom imma noqgħod barra, ġifieri mmur għawdex narhom noqgħod barra jew inkella noħorġu fil-kampanja. Nimmissjom immens, għax qabel kont meta jkolli ċans immur, issa qed noqogħdu daqsxejn attenti ovvjament kif. Selli għalihom minn hawnhekk tislijiet. U inti kull m'għandek oħtok oħra u xejn. Oħti waħda 8 snin ikbar minni. Ġewwen. Iva, ġewwen. Kif taf li jisimha ġewwen? Kollox inkun naf. Naf li tisti ħafna. Tisti ħafna. Imma xorta għandna messaġġ għalik ħares. Ħaj Pam, illum meslili biex ngħaddi messaġġ. Mux soltu tijaj bħalma taf inti, imma għalik għamilta. Aħna l-kem forse ma niltaqgħux daqs kemm nixtiequ billi ntejx Malta u jien ngħix Għawdex, però il-bond li hemm bejnietna u aktar ma jgħaddi żmien aktar timmatura hi xi ħaġa li ma nibdilha ma' xejn jiena. Bħalma dejjem tgħallimna d-dar biex nieħdu ħsieb xulxin, nkunu dejjem hemm ma' xulxin u hekk nagħmlu fil-fatt. Pero
Bħalma taf inti speċjali għalina, inti żejra tagħna, imma speċjali għax inti bniedma speċjali. Għandek ħafna attributes bih, ħafna. Però l-iktar waħda li tolqotni hi l-imħabba li għandek lejn il-mużika. Fejn il-mużika hija ħajtek. U aħna bħalma taf inti gburin ħafna bik. Mhux gburin biss għaliex inti brava. Fil-fatt kulħadd jaf kemm inti brava, imma għaliex dak li taf inti taqsmu ma' ħadd ieħor. U hemmhekk tibrilla. Għalhekk inti speċjali, għaliex mhux kulħadd kapaċi jgħallem dak li jaf u jaqsmu ma' ħadd ieħor. U inti qed tagħmel dak kollu li jintallimna d-dar. Li nafuh u li nafu u li għandna naqsmu dejjem ma' ħadd ieħor. U dik xi ħaġa li ftit issiba. Nħobbok. Bastatna għal-make-up. Kif għamlitax, dik vera tistħie u t-dejja. Sena ma nafx nu jiġina, l-verità, sissa qed nikkonvinġu ħafna nies, imma. Mhix għamlitli. Bla kliem, ta' vera. Vera. Missjom ħafna, uħti. Meta konna nġildu ħafna x'kien hemm gap kbira bejnietna. Imma llum ma tifridna b'xejn, differenti immens, ġifi karatteri kompletament differenti. Imma issu aħna nimlew il-vojt ta' xulxin, fimt fil-familja u missjom ħafna, u tfaqal tagħha u raġel tagħha, u għamlu missieri. Ejjed pożittiva kollox. Iva. U fil-fatt tru online ġifiri nċemplu kull-jum u narom u noqogħdu nitqu hekk flaxija u hekk ta' ġifiri. Imma fil-familja il-qalb tal-għaġeb, ġifiri jiena lija il-familja hija kollox, ġifiri kemm inħobb il-mużika u hija ħajti, ma l-familja hija ħafna aktar il fuq minn hekk, ġifiri lesta li nneħħi kollox minn ħajti u nitfa' l-attenzjoni fuq. Bewsa minn hawn. Grazzi li kont miegħi. Grazzi ħafna lilkom u grazzi ta' dis-sorpriża vera sabiħa. U God bless you għall-programm u God bless you par entertainers. U grazzi lit-telespettaturi kollha tas-sapport. Tant ieħor, hu l-kafe, lil assa. Ħankom magħkom dal-waqt tibqgħu hemm.